Meta mbagħad tkellimni fuq l-input ta' ċerti nies, nies li huma involuti f'politika responsabbli, speċjalment fil-Parlament Ewropew, nammetti, diżappuntat ħafna. Jiena li nemmen jiena għamilt snin twal l-oppożizzjoni kelli l-inkarigu li nattakka. U nemmen li għandek nattakka u tikkritika lill-gvern. Imma mhux il-pajjiż imbagħad. U ċerti modi kif saru żviluppaw attakka mill-darba diża. Kif żviluppaw ċerti kritika u ċerti attakki mhux fil-Parlament Malti dik ma dejjaniex. Imma fil-Parlament Ewropew fora internazzjonali u blues ta' media u ta' social media u blues wkoll ta' nies fil-Parlament Ewropew li ċankament nittax tabdhom, li ma nafdhomx. Sempliciment biex itambru ċertu messaġġ. Illi fin-negattiviżmu tiegħu joħlo mistoqsijiet enormi. Mhux fuq il-gvern, il-gvern messu mġoġ demokratiġi, ma fuq Malta, fuq il-pajjiż, fuq ċittadini Maltin oġi. Jien niftakar l-istess ħaġa kien qed tiġri fis-snin 80, forsi tistakara wkoll. Fi żmien qabel is-87. Jien kont ngħid, l-attakki li qed isiru kif qed isir mill-oppożizzjoni żgħar kif żmien, tajba ħażina kienet f'Malta. Li t-twettaq barra kif kien isir, kien se jagħmel ħsara kbira. Wara 87 meta dħalek il-gvern u daħal il-gvern mexxi minn Edifani Kadami, kelli jiffaċċja mbagħad kritika. Kelli huwa pajjiż mhux ta' min jafdaħ, mhux jabli. U l-istess mod ħadem u qed jaħdmu ċerti deputati, id-deputati ngħid jien ħadd tal-Partit Nazzjonali sta' il-Parlament Ewropew. Fej, jibqaw għandlu mistoqsijiet u jibqaw għandlu dubji dwar il-ħeġġa ta' Malta bħala pajjiż biex kun taħseb pajjiż serju. Imbagħad xi ħadd fad deputat Każa pereżempju, lil minn dak li jgħid kontra Malta, ħbad hemm l-aġġir tiegħu. L-aġġir tiegħu fuq affarijiet jidhru pikkolezzi ta' li dikol aġdijiet. Illi timpjega lin-nies li jiġu minnek fil-kuntest ta' min kif tmexxi il-ħidma tiegħek bħala Parlamentari Ewropew. Tista' tkun bija fil-bija fil-linja tal-littra tal-liġi tal-proċedura fuq il-ħaġa ma hija ċara. Jekk il-proċedura tal-Parlament Ewropew tagħlek timpjegax nies minn familtek fil-uffiċċju tiegħek, issa mbeli toqgħod tfetta, għalta ma jiġix minn ma jiġi minn binti jew jiġi minn ħija ta' kamon. Itnaqqas il-kbir u tkompli allura mbagħad timmina l-dehra ta' pajjiżna. Iktar milli qiegħed tattakka lil Malta dak li tajt, qed tattakka lil Malta dak li tagħmel fil-patti wkoll.